Wara l-ilma sif, naf li hemm professjonijiet oħrajn li ħajdulek affarijiet differenti. Pero wara l-ilma l-aqwa likwidu biex nollu l-metabolizmu, biex itina aktar enerġija u focus għat training ukoll huwa il-kafeina. Issa, min għandu pressjoni għolja, min per eżempju diġa għandu issues illi kollu palpitations, ansjetà, dejjem jieħu parir mediku. Għal min mandu xej minn dal-inkwiet, għal pubbliku ġenerali, il-kafeina hija waħda mill-aħjar ingredienti naturali il ħatejna kemm training u anka indirettament u direttament anka fil-pjan tal-ikel tagħna. Għaliex? Għax anka tnaqqas l-aptit. Iġifieri, again, dak li jkun jimxi ma' professjonisti tiegħu. Ġieli smajt affarijiet bħal pereżempju sma' x'jista' jkun iżidlek iċ-ċellulite. Iġifieri hemm diversi. Mhux fuq kulħadd jaħdem l-istess għandek dik il-ħaġa. Mhux fuq kulħadd jaħdem l-istess, nirringrazzjak ħafna. Issa, daw il-pattern interrupt saħna, kemm huwa importanti li nibdew niżiraw affarijiet ġodda. L-ewwel nett, jekk għandi problema biex nagħmel number 2, nara l-fej. Jista' jkun li pereżempju għax ma nixolx biżejjed ilma? Għax ma nikolx biżejjed fiber? Għax ma nagħmilx exercise, ibda minn dawk it-tlieta. Però normalment m'hemm l-ebda raġuni għalfejn dik id-donut ħatejnek, però il-kafe hemm min jgħinu iva number 2. Mhijiex soluzzjoni long term, ġifieri dejjem naħen tkellmu fizjoterapista tabib biex naraw jekk hemm problema minn fejn ġejja, però estax il-kafe kif qed ngħidu mhix ħsara.